Din is-sitwazzjoni tal-coronavirus mhix issue politika u disposti li nagħmlu l-parti tagħna għaliex il-prijorità tal-Partit Nazzjonalista tibqa' l-poplu Malti u għawċi kollu. Hekk iddikjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet ikun intervistat fil-programm magħkom fuq Net Television. Li minn dak li għamel il-gvern u l-komportament tiegħu u l-aġir tiegħu għandna xorta ma naħdmux b'reazzjoni imma billi nġibu l-ewwel interess tal-pubbliku ġenerali, tal-familji tan-nies, tat-tfal tagħna, tal-morda tagħna. Adrian Delija qal li għandu fiduċja fis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika u talab lill-Gvern biex jagħti widen għal dak kollu li jgħidu l-esperti fis-settur tas-saħħa. Aħna għandna l-obbligu illi ma nallarmawx, għandna l-obbligu morali nikkoperaw, imma għandna l-obbligu wkoll illi nsusu wara l-Gvern, illi naraw li l-affarijiet qed isiru tajjeb, illi nħarsu illi dak kollu li nistgħu nagħmlu bħalissa qed nagħmluh, illi nippreparaw irwieħna wkoll illi dak kollu li nistgħu nagħmlu għandna nagħmluh. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ddikjara li kellu laqgħat twal ma' numru ta' professjonisti fis-settur mediku biex l-oppożizzjoni tkun ippreparata biex taġixxi u tipproponi fejn hemm bżonn u saħaq li Malta għandha bżonn Prim Ministru li jieħu deċiżjonijiet fejn semma li għal darba darbtejn Robert Abela naqqas milli jagħmel stqarrija ministerjali fil-Parlament dwar dak li qed jippreokkupa lil Maltin u l-Awċin. Adrian Delija fakkar li taħt amministrazzjonijiet nazzjonalisti imexxija dak iż-żmien minn Lawrence Gonzi, il-Partit Nazzjonalista ħad deċiżjonijiet li kien hemm bżonn waqt kriżi dinjija ta' riċessjoni u fil-waqt li salvagwardja lill-individwi issalvagwardja wkoll l-ekonomija u t-turiżmu. Waqt din l-intervista Adrian Delija fakkar li kieku ma kienx hemm il-beħ tal-isptarijiet ta' Malta infiq ta' miljuni mit-taxxi tagħna u l-ebda investiment lura kieku pajjiżna jinsab iktar preparat biex jikkumbatti t-tixrid tal-coronavirus. Mela il-gvern illum jaf li qed iħallas qed jiddilja, qed jinnegozja ma' kumpanija falluta. Jaf. U jibqa' jagħmilha. Mela int għandek kumpanija li għal snin ma wettqitx dak li wedet. Ma tatx dak li qalet illi ħatati. Mhux qed tipprovdi s-servizz fis-settur tas-saħħa illi intrabtet illi tagħti. U xorta tinħallsu. Sena wara sena. Xar wara xar, ġimgħa wara ġimgħa. Adrian Delija fakkar kif sissa l-poplu ħallas 240 miljun il-kumpaniji barranin li għandhom 27 miljun f'dejn u li għal xi raġuni ħadu 6 miljuni f'bonuses għal dawk li jmexxuhom. Dan ifisser li kull familja kieku ma sarx dan id-deal fallut kien ikollha 400 euro fis-sena li l-gvern ikun jista' jagħtiha. Intant fit-tieni parti ta' din l-intervista ma' Adrian Delija naqdu deputati l-ġodd eletti għall Partit Nazzjonalista Ivan Bartolo u David Take.